Mart il-Prim Ministru Lidja Abela żaret l-Istitut tal-Istudji Turistiċi l-ITS fejn iltaqat ma' studenti, edukaturi, l-amministrazzjoni u membri oħra tal-istaff li kullhom jaħdmu biex isaħħu l-ħiliet fis-settur tat-turiżmu u l-ospitalità. Mart il-Prim Ministru faħret il-ħidma tal-ITS li sservi ta' formazzjoni ta' professjonisti għas-settur tat-turiżmu u l-ospitalità, settur li jibqa' wieħed mill-pilastri tal-ekonomija Maltija. Permezz ta' korsijiet speċjalizzati, laboratorji moderni, kċejjen ta' taħriġ u spazji prattiċi għall-ospitalità, l-istudenti jingħataw esperjenza diretta ta' dak li se jiltaqgħu miegħu fid-dinja tax-xogħol. Dr. Abela qalet li l-proposti tal-manifest Int Malta juru kemm il-Partit Laburista fil-Gvern jibqa' jkun maż-żgħażagħ f'kull pass li jieħdu f'ħajjithom mill-vjaġġ edukattiv tagħhom għal meta jitlu fid-dinja tax-xogħol sa meta jiġu biex jixtru l-ewwel dar tagħhom u fil-kumplament ta' ħajjithom. Mart il-Prim Ministru qalet li l-istudenti għandhom jingħataw l-għodod kollha biex jirnexxu mhux biss fil-klassi iżda wkoll permezz ta' esperjenzi prattiċi u internazzjonali. Hawnhekk semmit proposti tal-Partit Laburista fosthom żied oħra ta' 15% fl-istipendji u b'grant ta' 1,000 euro għall-istudenti li jagħmlu esperjenzi edukattivi għal semester barra l-pajjiż bħal Erasmus Plus. Kienet esperjenza eċċezzjonali fejn rajt il-passjoni tal-istudenti li mħabba li għandhom lejn dan is-settur tant importanti għall-ekonomija ta' pajjiżna u l-ħolm li għandhom. Il-ħolm li aħna bħala Partit Laburista se nagħmlu minn kollox biex isir realtà.